Għal sena oħra l-poplu Malti u Għawċi kien imsejjaħ sabiex ikun ġenerus fl-ewwel jum tas-sena. Kif matul il-ġurnata tal-erba' ġiet organizzata l-festa ta' ġenerożità b'risq id-Dar tal-Providenza. Fl-ewwel jum tas-sena tal-2025 ingħata bidu għall-edizzjoni oħra tal-Maratona ġbir ta' fondi b'risq id-Dar tal-Providenza dirett mill-istess residenza fis-Siġġiewi b'xandira diretta fuq kull stazzjon lokali inkluż Net Television. L-għan ta' din il-maratona kienet sabiex din id-dar tibqa' impenjata li tibqa' toffri servizzi residenzjali ta' kwalità lir-residenti tagħha u hekk tibqa' taspira li tejjeb kemm jista' jkun il-kwalità tal-ħajja tal-istess residenti. Wastmat li din id-dar tirkjedi madwar 4 miljun euro fis-sena sabiex propju tuħsib lir-residenti tagħha li preżentament dawn jammontaw għal 115 persuna illi l-età tagħhom tvarja minn 14 sa 80 sena. Preżenti għal din il-maratona kien hemm ukoll delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi komplow iżidu mal-ġenerożità tal-poplu Malti u Għawċi b'somma sabiħa ta' 1000 euro. F'intervent qasir appellaw lil poplu Malti u Għawċi għal qalb tajba kompassjoni filwaqt li ġiet infaħra il-ħidma kontinwa tad-Dar tal-Providenza, partikolarment lid-direttur Father Martin Mikallef fil-sena wara oħra jistinka sabiex iservi lil dawk l-aktar fil-bżonn. Naf fil-waqt li ringrazzjaw lil familja Maltin u Għawċin għal ġenerożità kontinwa illi matul ix-xhur kollha tas-sena juru meta jiġu msejħa sabiex jgħinu lil ħaddieħor.